Fi żjara fuq ix-xogħlijiet tal-espansjoni fuq it-terminal tal-Port Ħieles li qed isir b'investiment ta' 56 miljun euro, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq dwar l-importanza tal-investiment fl-infrastruttura marittima. Akkumpanjat mill-Ministri Silvio Xkembri u Chris Bonnet, il-Prim Ministru qal li dan il-proġett strateġiku se jkompli jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala ċentru ta' trasport fil-Mediterran. Huwa nota b'sodisfazzjon kif il-Korporazzjoni Malta Freeport qed tara li r-residenti ta' Birsebbuġa jibbenefikaw meta jitlesta l-proġett. Dan għaliex il-bastimenti merkantili se jsorġu iżjed il-barra flimkien mal-krejnijiet li jerfgħu il-containers biex bekk jitnaqqas l-istorbju u l-inkonvenjent. Dr. Abela qal li dan ix-xorta ta' investiment huwa eżempju ta' proġetti oħra ta' riklamazzjoni tal-art li jistgħu jitwettqu f'Malta huma riflessi fil-Viżjoni Malta 2050. Bħala parti minn dan l-investiment il-Malta Tramuntana fit-tieni terminal se jiġi estiż b'176 metru, filwaqt li l-Malta l-Punent se jkun estiż 195 metru b'riklamazzjoni ta' 30,000 metru kwadru ta' art mill-baħar. Intqal li dan it-twessih infrastrutturali se jkun tisaħħaħ il-kapaċità tal-Port Ħieles, bastimenti li huma itwal minn 4 grounds tal-futbol u kapaċi jġorru 23,000 container. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija, Alex Montevello, wara sodisfazzjon għal progress li sar e kif sissa għad lestew madwar nofs ix-xogħlijiet meħtieġa. Stqar li r-reklamazzjoni tal-art kienet sfida kbira li nelbet bid-dedikazzjoni u l-professjonalità tal-ħaddiema. Fi stqarrija l-kumpanija qalet ukoll li qed taħdem biex tinstalla faċilità l-provvista tal-elettriku mill-art lil vapuri wara li nkisbu fondi Ewropej. Żiedet li dan se jwassal għal tnaqqis sostanzjali tal-emissjonijiet u l-istorbju. Intqal ukoll li matul iż-żjara il-Prim Ministru ntwera s-simulatur tal-krejn li se jipprovdi taħriġ sigur għar-rekluti ġodda kif ukoll għal ħaddiem attwali. Il-Port Ħieles joffri servizzi lil aktar minn 110 portijiet madwar id-dinja. Il-faċilità tieħu ħsieb kważi 3 miljun container fis-sena, tipprovdi impjieg dirett għal aktar minn 1500 persuna u tikkontribwixxi 170 miljun euro għall-ekonomija ta' Malta. B'dan il-proġett mistenni jissarraf f'165 impjieg ġdid.